Għal stejjer differenti spiss nużaw ismijiet differenti bħal ħrafa, leġġenda, praspura, mit u novella. Imma x'inhi sewwa sew id-differenza bejniethom? Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn il-ħrafa u naraw li ma huma l-karatteristiċi ewlenin tagħha. Il-ħrafa bdiet storja orali għal fatt li kienet tingħat mal-poplu. Il-poplu kienu kemm adulti kif ukoll tfal. Tista' tgħid li huwa ġeneru ta' storja rakkontattiv għaliex kulħadd jista' jaqbad u jirrakkonta li fih li ma kellux storja vera. Fih tista' tgħid kienu jirrakkontaw b'karattri li mhumiex reali, karattri pereżempju ta' annimali, anke oġġetti li forsi jieħdu l-ħajja fihom u karattri li huma identifikabbli. L-ewwel qabel kollox huwa li l-plott huwa sempliċi. Bil-plott qed nifhmu bih li huwa l-istorja. Meta ngħidu li huwa sempliċi mela l-karattri qatt ma jiżviluppaw fih. Tara li hemm struttura li hija identifikabbli għaliex tibda l-ewwel bil-karattru l-prinċipali nistgħu ngħidulu l-eroj jitlaq mill-villaġġ tiegħu. It-tieni fażi tkompli billi ikun hemm ċertu sfidi fejn hu jkun irid jellibhom u daw ikun għamilhom il-viljak, il-karattru l-ħażin. Wieħed kellu 3 tfal. Ħolmu ħolma waħda li għandhom jagħmlu xini jimxi fl-art u jiżżewġu għand is-sultan. Telaq il-kbir u mar. Iltaqa' ma' mara xieħa u qartlu fejn inti sejjer? Sejjer nagħmel xini jimxi fl-art. Imela, inti tagħmlu? X'għandek fix-xkora? Ħbiss tal-ġimgħa. Tini ħobża. Ħallini minnek. Jarrak l-ewwel pass li tagħti tikser driek. Kisru u ħaduh għand missier. Il-fustan iġralu pal-ħuħ. Kiser siequ u ħaduh ukoll. Mbagħad ikollna l-aħħar fażi fejn l-eroj ikun qed jeleb l-aħħar sfida tiegħu, ikun qed jiltaqa' mal-viljak u hemmhekk jakkwista l-premju li jkun dejjem xtaq. Kellu s-sultan xini li bil-kemm kien iżomm fl-ilma, qallu issa għandek tmur u terġa' tiġi bih. Sejjaħ lil daka u qallu oqgħod bżaqqek il fuq sakemm niġi. Dan qatt u dak mar u ġie. Is-sultan mela żewġu. Mar bl-arusa għand ommu u għand missieru u marru joqogħdu mas-sultan. Nistgħu ngħidu li l-ħrafa għandha żewġ skopijiet. L-ewwel skop huwa li tagħti pjaċir, divertiment, u kif ukoll fl-istorja stess kun qed tgħaddi talima morali bejn it-tajjeb u l-ħażin li magħha il-poplu jkun jista' jassoċja magħha. Fost il-ħrejjef popolari għal-Maltin nistgħu ngħidu li hemm il-ħrejjef li ta' ġaħan, bħal pereżempju l-ġaħan u l-bieb u l-ġaħan u l-fliles. Hemm ukoll xi ħrejjef ta' Eżopu li pereżempju hemm il-ħrafa taċ-ċawla u l-volpi, pereżempju. Madankollu daw iktar huma jafuhom l-adulti għaliex da żmien ħafna mit-tfal huma iktar qegħdin joqorbu iktar għal ħrejjef Ewropew. Pereżempju nistgħu nsemmu bħal Cinderella, magħrufa bħala ċiklenfusa. Ħrejjef nista' ngħid li huma popolari għal fatt li inti meta tirrakkonta storja fiha tinkludi kemm l-element fantastiku, kemm l-element maġiku, kif ukoll allegoriku fiha. Allura l-fatt li inti qed tissawwar dawk fi storja rakkontattiva kemm l-itfal u kif ukoll l-adulti tiġbdilhom l-attenzjoni fihom. Allura qishom ikunu qegħdin jistennewhom daw it-tip ta' stejjer, fl-istess ħin qegħdin jitgħallmu minnhom ukoll. Huma parti mill-tradizzjoni Maltija, allura għandna nżommuhom bħala ġeneru orali importanti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.